Il-Gvern għandu l-pjan li jibda jarmi l-iskart marbut mal-kostruzzjoni barra mix-xatt ta' Tignè. Dan ħareġ l-erba' filgħodu waqt laqgħa f'Kastilja fejn l-MDA ippreżentat il-proposti tagħha l-baġit li jmiss. Matul il-laqgħa, il-Prim Ministru saħaq li din il-mossa li jintrema l-iskart fil-baħar tista' ssolvi l-kriżi li għandna bħalissa. Kriżi li ħoloq il-Gvern stess minħabba li ma kellux strateġija l dan is-settur. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar ir-reklamazzjoni tal-art u li din tista' ssolvi l-kriżi tal-iskart. Huwa semma li l-post ideali sabiex issir reklamazzjoni tal-art għandu jkun baħar iċ-ċaq. Waqt il-laqgħa bla dubju li kellha tissemma wkoll il-liġi tal-kera bil-Prim Ministru jistqar b'mod ċar naf li għandkom idwejjaq fuq il-liġi tal-kera. L-MDA mhux qed taqbel għal kollox mal-liġi tal-kera, iżda l-Prim Ministru wera biċ-ċar li se jinjora dak li qed jgħidu s-sidien u jibqa' għaddej b'kollox kif kien pjanat. Ma naħsibx għadek kuntenti bis-soluzzjoni finali, ma naħsibx Nemmen dawri. ma naħsibx għadek. Dan juri biċ-ċar li l-Gvern mhuwiex verament Gvern li jisma' iżda Gvern li ttarrax u li jinjora lil kull min jipprova jagħtih parir.